Hej, kif idkom? Jina Riko u nixtieq li llum nintroduċi lil ħabiba tiegħi Mandy Tapone għax ħataqranna ktieb jismu Stejjer ta' Klieb. Fidejk, Mandy! Sprite kien fi triqtu lejn wirja tal-klib. Żgur li aħna se nirbħu għal Nick, it-tifel ħabib ta' Sprite. Nick daħal fil-ħanut tal-annimali li kien jinsab ħdejn il-park. Lil Sprite ħallih barra. Kemm nixtieq ftit ħelu, ħaseb Sprite. F'daqqa waħda Sprite iħossu ġieħ kbir f'siqu. Raġel kbir u jinten rifisslu siqu. Ersaq minnaw, ja kelb, għajjat miegħu ir-raġel. Ekka jad vera, zoom in-nofs, dak il-kelb id-defalli fin-nofs kont qed niġri fuq il-bakina. Mbagħad ħareġli dal-kelb fin-nofs, għalajt propja mhux ħareġli kien wieqaf. Imma insomma ma rajtux. U ja irfistu. Zoom in-nofs, kelb, ersaq lem. Kemm idejguni dal-klib! Meta wasslu l-wirja, Nick ħal il-Sprite ħdejn il-klib l-oħra. Sprite għalilhom x'ismu. Kien hemm pudel jisimha Lady Fifi Bonbon. Għaddejja dritta. Nispera li nħsilt qabel ġejt, qalet li Sprite. Inħsilt dalgħodu, weġiba Sprite. Xorta jien se nirbaħ, qalet Lady Fifi Bonbon. Jien li sbaħ kelba u jien l-iktar brava. Nick ħall il-Sprite biex il-estih. L-ewwel maridu jaraw il-ġurati kien liema li sbaħ kelb. Mela, jiena hello il-ġurat ta'kom tal-lum u ħannara li ma li sbaħ kelb. Dejjem ninsa li allerġiku għal-klib kull sena niġi għal-wirja. Ċekjajna l-ewwel. Sorry. Għajdli naqra, xi ċekjajna l-ewwel? Bil-mod. L-Sprite raw il-ġurija. Raw kemm għandu pil sabiħ. Il-pil! Ekku, għax is-sajnu se tjalaq li moħi mhux qed nirraġuna. Kemm għandu pil sabiħ. Terġa' xtatas. Sorry. U batraw kemm għandu widnejh indaf. Widnejh vera indaf mingħajr qasel xej. Tiegħek indaf widnejh. Qas insibu jinbistu fli għandi. U batraw kemm għandu sinu bojot. Sjenu vera bojot tinjal li jieħu ħsiebhom kuljum. Vera gustu. Taħsilhom minn sninek kuljum. Żgur, darba fil-għodu, darba fil-għaxija, sakemm mhux ninsa. Umbatraw. Sorry, splodejt minn ġewwa. Umbatraw saqajh. Saqaj! Disiq nadifa, bravu, u disiq nadifa, bravu, u disiq nadifa, bravu, u disiq... No. Disiq mux nadifa, din isiq kollatajn. Ħamur naqas il-punti! Dak ir-raġel rifisni ħammiġ li siqi. Ftakar Sprite. Il-pass li jmiss kien li jaraw kemm il-kelb kien jobdi. U Sprite obda f'kollox lil Nick. Nick se jaħlu ħdejh imma Sprite ma setax jimxi. Mux sejjer ħdej Nick? Ħammur naqas il-punti. Ħammur naqas il-punti. Lady Fifi Bonbon bdiet titħaq bih. Wara kien hemm ħafna qbis, suġġieri u tkaxkir mal-art. U Sprite beda jweġġa' miskin. Siequ bdiet tuġew ħafna. Weħel bejn l-arbli. Oh no! Waqa' miż-żurżieqa. Le! Weħel fil-hula hoop. X'jaxxa! Nesa jaqbes. X'inhu jagħmel? U weħel ġo xibka. Punti kollha naqshomlu. X'mistħija beka Sprite. Lady Fifi Bonbon kienet ferħana. Jien ġejt l-aktar, it-tazza jien se nirbaħa. Issa kien ħin il-premjijiet. It-tazza tar-rebbieħ qiebet.
ma setawx isibuha. Tatux kasi jina wieħed mill-ġurati jekku. Xemmu qed toġobni inti ta' Kompli, insomma ġara xejn, ta' persi muxaw. it-tazza mixaw. Kulħadd baqa' ċassat. Sprite derlu li xam lil xi ħadd li kien jafu. Ir-riħa kienet ġejja minn ħdejn il-ġurati. Dak mhux ġurat, dak ir-raġel li rifes li siqi. Min jien, le, nimma, itla lem kelb, lem maħmut li, Tlaqlem, għal xej beda jiġri, Sprite baqa jiġru wara. Ir-raġel kattif waqa. It-tazza rumblat mal-art. Kien bdiet leq. Sprite rebaħ tal-li qabat il-ħallil, imma l-isbaħ rigal kien borza kbira mimlija hello. Present Spike! It-tieni storja tagħna. Is-santwarju tal-klib. Is-sur Tajk ma kellux flus. Imma rrid jirranġa is-santwarju tal-klib. Allura ħaseb li jbieħ il-ken bil-klib kollox. Nistasew. Il-klib kellhom album sewda. Is-sur Tajk kien ilu joħsibhom għal ħafna żmien. Kien salvhom u tom dar fejn jgħixu. Min jaf minn ġej issa? Beda jaħseb Bob bil-koli. Nispera li jkun qalbu tajba daqs is-sur Tajk. Beda jikkummenta Pip il-pointer. Darba waħda ġew tnejn minn nies ikellmu lis-sur Tajk. Min hawn fuq? Min hawn fuq? Reġi. Aj ma ħej, ma tantx jidru Halloween daw. Jien is-Sinjura Hood. U jien, il-Sinjur Wink. Wink, get it? Għadaha! Intom għal fejn ġejtu għaw. Biex nsibu għandek raġun. Biex nixtru il-ħarġu il-ken tal-xnu ma' klib, il-ken tal-klib, għax nħobbu ħafna ħana l-klib. Kem tħobbhom mill-1 sa 10 il-klip int? 10, thank you. Tajjini. Daw tħallihom jiġru ma' kollum kien? Staqsa, is-sur Wink. Ma jiġburix jiġru Li joġbuna. Ajwa bilħaq. Mela, għallu s-sur Tajk. Xeħlew, għalet is-Sinjura Hood. Kustużi, Jumejn wara ġew is-sidin il-ġodda u s-sur Tajk telaq. Babaj, sur Tajk. Suġġeħ ta' zaqfikom intom it-tnej. Ejja, ħanħirsu minn daw klip. Ejwa, nitfawn ġogaġġa. Kaġġa kbira. Il-klip sakruhom ġogaġġa. Ekku. X'ġara? Staqsit Ħajdi id-daxħawn. Is-sur Tajk qatt ma qalaqna ġogaġġa. Bdiet tgħid il-bulldog. Irridu nħorġu minn hawn għall-bib ħaniprova qalet Ħajdi. Ħadet nifswil u żersqet minn ġol kaċċa. Qabad iċwievet, għajja Bob. Ħajdi qabżet fuq kaxxa u qabdet iċwievet. Il-klib ħarġu kollha u daħlu ġewwa. Fuq il-mejda raw ktieb b'ħafna stampi imwaħħlin. Tafu x'kienu verament jagħmlu? Hood u Wink kienu ħallelin. Dak il-ħin, il-klib semgħu lil ħallelin u ħarġu jiġru l-barra. Issa nistgħu nibdew xogħolna u ġew laħlisna minn dak il-ktieb. Vera, ma dak il-klib fejn marru? Good point, ma nafx fejn marru dawk. Inti taf? Intom tafu fejn marru? Le, kieku mhux qed insaqsik. Għandna ġol gaġġa ħallejnihom. Ma mhux ħanejdilkom taħi.
Ismani hi, ma nix ħinx naħlu għarajt, għana sraqna bank, tajdirix, u issa ħanajdila ħaneħilsuwa, għana sraqna bank. U id-deb li kena tfinni ħawnek biex Mela verità di, mela verità di. Abditna. U mux għana kiet najdila, qabel kienet għal għadi. Unbadġew jibnu dal-ken tal-klip fil-nofs u għahna edna sakka ma nkunu l-ħabs, daw kien ħallu għamaw fl-għalqa. Unbad niġu nsibuħom id-deb. U issa s-sinamlu għallura? Issa mux noqot nħaffer kullimkien, xie portani mill-klip jien. Għaltilu. Ikku suppost kellek tħobbom il-klip, kif issa ma jippurtakx mill-klip, tista' tiddeċidi jew. Għax aħna. Vera, bilħa, għal-klip konna se nużaw il-flus. Iwa, d tajba. L-ewwel ma ġobtniex ta' int. Uff, Tatix kas li toġobni. vera? Xieħlew. Wara li nħirsu mill-klip, fejn huma fuq kollox, basta titteħles mill-klip, basta tħobbhom, issa titteħles minnhom. Il-klip irrabjaw ħafna, wina qabżet fuq ras is-Sur Wink. Semawna nitkelmu! Gidimlu l-patata! Il-parata! U ħajġi ħatfitlu siqu! Tina it-terrier id-dendlet mal-ġizirana ta' Sinjura Hood! U t-tewmin Peking Easy, Germula l-aksa! Sawa! Dot id-Dalmatian beda jissottomblikel tal-klip f'wiċċhom. Iġri, beda jajjat is-Sur Wink, beda jibża issa. U l-klip ġrew wara l-ħallelin, baqgħu jiġru għalihom fit-triq. Ir-riħa ta' jikel tal-klip imdellek magħhom ġabret rusmata klip li bdew jiġru warajhom. Il-klip baqgħu jiġru warajhom sakemm waslu l-asta tal-pulizija. Imma aħna marritlek l-arja issa. Il-pulizija, ajjun U salvawna! l-pulizija taf x'għamlu? Tafu x'ħajamlu l-pulizija? Ħajsalvawna mill-klip! Għanajdlek jien x'ħajamlu l-pulizija. Qabdu l-flus, tawhom lis-Sur Tajk u għamlulhom santuarju bellezza. L-flus! U s-santuarju kien issa id-dar tal-annimali mingħajr intom it-tnej u intom spiċċajtu l-ħabs. Jopp! It-tielet storja. Mela kien hemm tiċ, kelb u kien joħsib in-naċ. Ammu Tiċ! kif aħna tiċ? Noħsib innaċ. Kemmu ħallu tiċċux. Imma rrid isir tiċ tajjeb, rrid isir kelb li joħsib in-naċ. Imma rrid isir kelb tajjeb daqs missieru. Missieru kellu esperjenza kbira u xtaq isir bħalu. Id-dadi tijaj, l-aħjar wieħed, l-aħjar kelb tan-naċ. Nishtiqku bħalu. Imma inti tiċ kull darba li tipprova tagħmel xi ħaġa. Tagħmel diżastru. Jew jaħarbu n-naċ, jew laqas tkun taf fejn marru. Imma nipprova. Minn daqshekk iju ma btaqtax qalbek inti imma. Ifhimni. Ħanaraw ftit tajjeb kif nistgħu nirranġaw is-sitwazzjoni. Darba minnhom ma setax joħroġhom mill-maqjel. Jiftħilhom jimbaħ buq għal xejn. Mux ħirġa. Eżatti, baqgħet ġewwa. I u l-oħrajn kollha. Kien hemm waħdiet ma kinux kwieti jiġru lin u jiġru law. This is fun. Tiċ jiġri warajhom għal xejn miskejn. Stupid bitch. Ummat li kien ġara taf x'ġara darba minnhom. Suppost kellhom jidħlu f'ħin. U x'jidħlu f'ħin jiġri ma kollhom kienu jiġri warajhom. Darba waħda Owen, ir-raj, ħal il-tiċċu l-brin jimxu fuq l-olijiet. Għatmien sensor bravu daqsek pa. Ma tixtaq ta' qalbek. Għallu missieru, imma fuq l-olja beta tila ċparu ħxon. Ejja ħaffu, għallom Owen. Owen u brinġru, kem felħu, imma tiċ. Baqa lura. Tiċ sema xi għajjat. Owen u missieru kienu fil-periklu.
Naraw ġara titx, taħseb. Ħares f'ħofra, ura l-lowlu l-brin, u nkien mitluq mal-art. Semmur inġib lil xaħat beda jgħid titx. ħatmur. Bravo, Isa, iġri. Hej, mur, Antellis il-bidwi, dak joqgħod qrib. Tiġġera kemm felaħ fil-wiet, rad-dawl tar-razzett fil-bot. Is-Sur Ellis kien qiegħed fir-razzett u titx beda jimbaħ. Ara titx. Tbissem is-Sur Ellis. Mela intlift titx. Mela x'ġara? Il-Marelli, issa se nagħmel beda jagħmel. Xa nagħmel? Is-Sur Ellis tħawwat. U taf x'għamel? Mar warajh. In-naċ ħarġu fil-bitħa tar-razzett. X'in tagħmel għajjat is-Sur Ellis? Qabel ma l-bidwi sa jwaqfu, titx kien diġà ħannaċ il-barra fit-triqtu lejn l-olja. Titx ftakar dak kollu li għalmu missieru. Iżomm min-naċ flimkien u joħodhom fejn irid. Ħatoħodha fejn trid imma jew tmur tlek x'imkien ieħor. Bravo titx. Is-Sur Ellis telaq jiġri warahom. Il-pjanta titx qed jaħdem. Titx ħal il-bidwi u n-naċ ħdejn il-ħofra. Is-Sur Ellis sema l-brin jimbaħ u ħareġ ġol ħofra. Mela għalhekk ġibtni hawn għallu s-Sur Ellis fil-waqt li beda jmelles il-titx. Kemm inti bravu. Nexxili. Issa. Għaraftit titx. Ġimgħa wara taf x'ġara titx. Inti taf x'ġara u vera, ma naraw x'ħajġri. Titx rebaħ medalja. Imma ma kienitx minħabba kemm kien bravu man-naċ. Ele? Ħanajdlek għalfejn irbaħ. Ta' titx taf għalfejn ħatuwilek il-medalja. Sibta tan-naċ. Iktar. Għax kont koraġġuż titx. Wow, inti aħjar. Ma bżajtx titx. Rajt kif għamilt u salvajt lil sħabek li huwa unur kbir, veru? Proset titx. Grazzi tfal. Min għandi, Mendi, min għand titx u l-ħbib kollha tiegħu u min għand Sean ukoll li qiegħed wara jgħinna sabiex nagħmlu dan ix-show. Grazzi mela lil Sean u grazzi speċjalment lilek, Mendi, dak il-ktieb kien vera cool, vera ġobni. Nista' nisselfu jew nieħdu biex naqrah. Tista' tieħdu minn issa, anzi niffirmajulek ukoll. Wow, ħajkun speċjali. Woohoo! Ciao mela! Grazzi ta' nistajtuna! Ciao!